Id-diskussjoni bdiet bl-intervent tad-deputat Laburista Carmelo Abela li tkellem dwar l-isfidi li tiffaċċja l-familja llum u kif dawn ħallu impatt fuq ħajja it-tfal. Għalhekk li qal li l-Parlament għandu jkun proattiv u jressaq il-proposti tiegħu għat-tisħiħ tal-familja Maltija. Carmelo Abela qal li dan il-kumitat għandu jinħatar sa mhux aktar tard minn meta l-Parlament jaġġorna x-xhur tas-sajf. Il-Parlament Malti se jagħti każ aktar ta' l-issues li huma marbuta mal-familja. U allura il-fatt li twaqqaf kumitat permanenti jilħaq dan l-iskop. L-ebda proposta oħra li ta' sottokumitat fil-Kumitat tal-Affarijiet Soċjali ma nħossu li se twassal biex l-iskop ewlieni tal-mozzjoni tagħna jintlaħaq. Min-naħa tiegħu il-Viċi Prim Ministru Tonio Borg qal li l-Gvern jaqbel ma' din il-mozzjoni. Iżda qal li m'għandux għalfejn jitwaqqaf kumitat għaliex fil-Parlament diġà hemm il-Kumitat tal-Affarijiet Soċjali u skontu allura għandu jitwaqqaf sottokumitat għal kwistjonijiet fuq il-familja. Mhux neċessarjament bitwaqqif imma ta' kumitat permanenti separat, imma b'xi sottokumitat permanenti fih dan il-Kumitat tal-Affarijiet Soċjali li kollu esklużivament bħala rimit il-kwistjonijiet li għandhom x'jaqsmu għall-familja. Tkellem ukoll id-deputat Laburista Jose Herrera fejn qal li l-familja llum qed tiffaċċja ħafna iktar sfidi minn qatt qabel. Qal li huwa inutli li nitkellmu dwar il-familja meta għandna qafas ekonomiku u soċjali li huwa kontroproduttiv. Fil-mozzjoni l-Oppożizzjoni qed tipproponi li l-Kumitat Parlamentari li jiffoka fuq il-familja ikun magħmul minn 5 membri, 2 min-naħa tal-Oppożizzjoni, 2 min-naħa tal-Gvern u Chairman.